Ta' kull sena fir-rebbija l-Island Sanctuary torganizza mixja fl-inħawi ta' xropla Ġin Marsa Xlok bħala mezz biex jinġabru fondi bris l-organizzazzjoni biex tkompli bil-ħidma tagħha biex iżżomm klieb li m'għandhomx dar. Żorna s-santwarju fejn is-soltu kien ikun kwietu tara l-volontira għaddejjin b'xogħolhom illum il-post ħal ħajja fejn għadd ta' familji marru bil-klieb tagħhom biex jipparteċipaw fil-mixja u jagħtu donazzjoni lis-santwarju. Il-biċċa l-kbira jkunu nies li ġew bil-klib tagħhom. Però aħna minħabba l-għandna limitation għal dawk in-nies li ma kellhomx klib tajnihom l-opportunità li jieħdu kelb minn hawnhekk u joħorġu. Però kellna ħafna l-waiting list sfortunatament mhux biżejjed klib kellna biex joħorġu u ovvjament min rid jgħin ukoll għena wkoll mod ieħor. Preżentament is-santwarju jilqa' fih 100 kelb li kollha ġew issalvati mit-triq. Naturalment dan ifisser responsabilità u dedikazzjoni kbira min-naħa tal-volontira. Minna kollu kelb jaf biżejjed l-ispejjeż li involvi. Issa ikel biss f'ġurnata, ikel biss għandna mal-100 € kuljum ikel biss. Iżda ma trid tqis għandek il-flea drops, il-vaccinations, daw l-affarijiet li allura nlaħqu mal-ġurnata meta tagħti kalkulat tiġi 250 kuljum. L-avveniment tal-lum minn temp li dawk kollha li pparteċipaw ingħataw iċ-ċans li jitlu f'kompetizzjoni fuq Facebook permezz ta' ritratti fejn ir-rebbieħa jingħataw diversi premjijiet. Iżda s-santwarju jkollu bżonn għajnuna tul is-sena kollha u mhux fil-jum tal-mixja biss. Wieħed jista' jagħti l-kontribut tiegħu b'diversi mezzi. Jista' jsir membru magħna, jekk jsir membru waħdu iħallas 10 euros fis-sena u min ikun bħala familja 15 euros ukoll. Issa mbagħad għandna skema wkoll għal dawk in-nies li forsi m'għandhomx kelb iħobbuhom imma għandhom ċirkostanzi fejn ma jistgħux iżommu kelb. Jistgħu jiġu hawnhekk b'donazzjoni ta' 30 € fis-sena, jistgħu jkollhom il-kelb sponserjat minnhom, intuhom ritratt li teħel mal-magnet li jiteħel mal-friġu ma fejn titiżomma, ikollu ċertifikat tal-kelb li ħareġ minn hawn u l-istorja tiegħu.